it-13 ta' Diċembru tal-1974, propju bħallum 49 sena Malta saret Repubblika, kif ftit iżjed minn 10 snin wara li Malta saret indipendenti, li pajjiżna neħħa l-Monarkija Brittanika u l-kap tal-istat kien wieħed Malti. Meta Malta saret indipendenti f'Settembru tal-1964, fisser ukoll ir-Reġina Eliżabetta II tar-Renju Unit kienet ukoll ir-Reġina ta' Malta. L-ewwel pass biex pajjiżna wasal għal din il-kisba storika kien meta l-Partit Laburista dak iż-żmien immexxi mill-Periddu minn Kumintov rebaħ l-elezzjoni ġenerali ta' Ġunju tal-1971. F'dik is-sena Serent Nimamon ħatar Gvernatur ta' Malta minflok Maurice Dorman li kien il-mibgħut tal-Monarkija tar-Renju Unit f'pajjiżna. Sena wara l-Gvern immexxi mill-Perid Mintov innegozja mal-Gvern Brittaniku biex sal-aħħar ta' Marzu tal-1979 tingħalaq darba l dejjem il-bażi militari Ingliża. Kien fit-13 ta' Diċembru tal-1974 meta l-Parlament Malti għadda liġi storika biex pajjiżna jsir Repubblika, hekk kif 49 votaw favur waqt li 6 biss kienu votaw kontra. Ta' wasal biex Serent Nimamo li kien il-Gvernatur Ġenerali issa sar il-President ta' Malta. F'dan il-jum l-Speaker tal-Parlament Emanuela Tard Bezzina, il-Prim Ministru Dom Mintov u l-Kap tal-Oppożizzjoni George Borch Olivier u l-membri parlamentari ħadu l-ġurament tal-lealtà lejn il-Kostituzzjoni l-ġdida. Serent Nimamo ħal-ġurament bħala l-ewwel President Malti, hekk kif sar dan indaqqet il-fanfarra, indaq l-innu nazzjonali u ġew sparati 21 tir. Dakinhar ħadu l-ġurament ukoll fil-karigi tagħhom il-Prim Ministru, il-Kabinett tal-Ministri, il-Prim Imħallef u l-Imħallfin. 49 sen ilu t-temp kien tipikament iżda dan ma qatax qalb il-folla li nġabret barra il-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta. Mill-gallerija tal-Palazz ħareġ Serent Nimamo, l-ewwel President ta' Malta flimkien ma' Dom Mintov, l-ewwel Prim Ministru ta' Malta Repubblika flimkien ma' ministri oħra. Minn dak iż-żmien hawn pajjiżna kellu 10 Presidenti tar-Repubblika ta' Malta u s-sena d-dieħla l-ewwel darba b'emendi mdaħħlin minn Gvern Laburista, il-President il-ġdid irid iġib iż-żewġ terzi tal-voti fil-Parlament li jfisser li jrid ikun hemm qbil miż-żewġ naħat tal-Kamra.